Xar mill-bidu tal-ġuri ta' Jorgen Fenech li qed jiġi mixli li kien il-mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017, il-prosekuzzjoni komplet tippreżenta aktar xhieda. Fost ix-xhieda prinċipali kien hemm ir-raġel tal-vittma, Dr. Peter Caruana Galizia, li rrakkonta kif dakinhar tal-qtil mar immedjatament il-bidnija ma' wliedu u qal li sal-lum għadu jġarrab il-konsegwenzi emozjonali tal-qtil. Huwa spjega wkoll li martu kienet tinvestiga l-każ tal-elettrogas u li kienet ippruvat tikkuntattja lil Jorgen Fenech ftit xhur qabel inqatlet. Wara mewta qal li skopra ħafna mis-sorsi u l-investigazzjonijiet tagħha illi kienet iżżomm privati. Fil-kontro eżam id-difiża staqsitu dwar dokumenti u korrispondenza marbuta ma' laptops mibgħuta lill-awtoritajiet Ġermaniżi għall-analiżi. Ġiet ippreżentata ittra li kienet tgħid li l-familja kienet talbet biex titħassar id-dejta. Dr. Caruana Galizia qal li qatt ma ra dik l-ittra u qatt ma talab personalment biex titħassar x'informazzjoni. Żied li wara l-qtil ħafna mill-affarijiet kienu qed jiġu maniġġjati minn uliedu u li ma jafx kif il-laptop spiċċa fil-Ġermanja. Qabel xed Josef Ġerada li fl-2017 kien uffiċjal tal-Pulizija responsabbli mill-analiżi tal-filmati tas-CCTV. Huwa qal li kien involut ukoll fl-arrest tal-Aħwa De Giorgio u Vince Muscat fit-tinda tal-patata u fit-tfittxijiet illi saru wara. Ġerada xed ukoll dwar l-analiżi ta' dejta estratta minn apparat elettroniku ta' Melvin Tewmo u Charmaine Zammit. F'waħda mill-konverzazzjonijiet kien jidher il-messaġġ daw kollha qattila b'Jorgen b'kollox. Fost ix-xhieda kien hemm ukoll il-fotografu tat-Times Matthew Mirabelli li rrakkonta kif kien intbagħat biex jassess dajsa f'Portomaso. Huwa qal li ltaqa' mal-kaptan li spjegalu li kien tela fuq id-dajsa biex jirrisettja alarm u li ma kellux il-ħsieb ibaħħar minħabba l-kundizzjonijiet tat-temp. Il-ġuri kompli jinstema' nhar it-tnejn filgħodu.